Minkejja li Joseph Muscat qed iwiegħed kollox lil kulħadd, hemm ħaġa waħda li żgur ma jistax iwiegħed u din hija l-onestà li Muscat diġà tilef matul dawn l-aħħar 4 snin. F'din l-elezzjoni il-poplu se jagħżel lil min jafda u se jagħti l-vot tiegħu lil min għandu l-integrità. Dan kien il-messaġġ prinċipali tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien qed jindirizza fola numeruża li attendiet għall-attività niltaqgħu mal-kandidati f'Santa Venera. Nfakkarkom ħbib, hemm ħaġa waħda illi Joseph Muscat bħala kap tal-partit ma jistax iwiegħed u jien bħala kap ta' partit nista' inweda l-onestà. Dik Joseph Muscat ma jistax iweda għax m'għandux l-integrità. Dik Joseph Muscat ma jistax iweda għax kisira diġà, tilifa diġà u la tilifa darba tintilef ma terġax iġġiba lura. Simon Busuttil wissa kontra l-kampanja qarrieqa li qed jibni Joseph Muscat, kampanja ta' biża' u ta' xiri ta' voti sfaċċat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista xejjen għal kollox il-biża' li qed jiżra Muscat li jekk jitla gvern nazzjonalista ikisser l-ekonomija tal-pajjiż. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jfakkar li kien propju gvern nazzjonalista li bena l-pedamenti ekonomiċi ta' pajjiżna. Kif kien mistenni Simon Busuttil tkellem dwar l-aħbar li Chief of Staff tal-Prim Ministru se jkun investigat. Huwa iħoss illi hemm biżżejjed biex tinfetaħ investigazzjoni kriminali minn maġistrat fil-konfront ta' Keith Schembri u Brian Tonna. Dak illi qal il-maġistrat fid-deċiżjoni illi ħallum investigazzjoni kriminali minn maġistrat fil-konfront ta' Keith Schembri u Brian Tonna. Simon Busuttil tenna li post Muscat mhuwiex fil-politika. Itla issa tibqax tagħmel aktar ħsara lil pajjiżna. Itla issa. Issa. Għax kull ġurnata illi jibqa' fil-pożizzjoni tiegħu, kull ġurnata illi jibqa' fil-pożizzjoni tiegħu isem pajjiżna ikompli lura u lura u lura u ta' dan qegħdin inħallsu kollha aħna il-Maltin u l-Awċin kollha. U dim dan kollu sostna Simon Busuttil l-għażla hija waħda, għażla bejn Joseph Muscat u l-futur tagħna. Għażla bejn Joseph Muscat u Malta. U dim din l-għażla jien nażel Malta. Tem jgħid Simon Busuttil.